اسمع الطلبة تياي أعطيني ودن يطلبك بالنينا وتجيبني منها بالفضلتا والجستيزيا تياك علمني نعمل الرضا تياك عشان طلعتياك وفيك النتامة عشان تلكنتياك وروحي بالعشالي تكون داناش مولي عشبدا بنيدن وجوست قديمك أشلاد وعملانية ترفعني تحت رجلك فضلان شهدني نمار حلمين يموت عالديان روحي تنفنى من جوا قلبي تتنيه جوا فيا علمني نعمل الرضا تياك عشان طلعتياك وفيك النتامة عشان تلكنتياك وروحي بالعشالي. Jien Sister Teresa nsellem lekun il-ek għal programm ieħor tħallux qalbkom titħawwat. Il-paċi magħkom. Insellmu Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Qabel nibdew il-programm tagħna jekk issemmija llum nixtieq nibda bi-storja żgħira ħelwa. Darba kien hemm klassi ta' tfal u t-teacher kienet qed tagħmilhom il-lezzjoni tar-reliġjon, kienet qed tipprova tispjegalhom x'inhi l-omnipotenza t'Alla, jiġifieri li Alla kapaċi jagħmel kollox. U ekku li Alla għandu s-saħħa jagħmel kollox u m'hemm xejn li dan Alla tagħna ma jistax jagħmel. Hekk kienet qed tispjega. U kien hemm waħda mill-istudenti li qaltilha, Miss, hemm ħaġa waħda li Alla mhux kapaċi jagħmel? Qabżet it-teacher u qaltilha x'inhi hi? X'mhux kapaċi jagħmel Alla? U din l-istudenta bis-sempliċità tagħha qaltilha, mhux kapaċi jagħmel lil kulħadd ferħan Alla. Mhux kapaċi joġob lil kulħadd. Ekku din hija ta' konsolazzjoni speċjalment għal dawk li jkunu fuq l-oħrajn, għax tgħidla darba Alla ma rnexxilux, mhux għaġeb għax ma jirnexxilniex aħna bħala bnedmin li nikkuntentaw lil kulħadd. Però hija ħasra u veru li Alla ma jirnexxilux jagħmel lil kulħadd ferħan. Hija ħasra li Alla ma jirnexxilux joġob lil kulħadd. Għaliex Alla propju il-missjoni tiegħu eżis semmija, ix-xewqa tiegħu, il-ħolma tiegħu hija li joġob lil kulħadd. Alla jeżisti propju oħti hija sabiex jagħmel lilek u lili ferħana. U l-ikbar dispjaċir li tagħti lil Alla taf meta hu? U meta jarak imdejqa, ekku li jarak li m'intix ferħana. Ekku niftakar darba jien kont iltqajt ma' wieħed ħabib kbir tiegħi li kellu t-tifla żgħira tiegħu dejjem teqret. U qalli jara wkoll sister din it-tifla dejjem teqret, qatt ma ttini sodisfazzjon li nara ferħana, qatt ma ttini sodisfazzjon. U dak il-ħin jien stħajjiltek li Alla għandu l-istess problema miegħi u miegħek. Qatt ma ntuh is-sodisfazzjon li jarana ferħanin, li jarana kuntenti. Jien nittama eżis semmija li Ġesu Kristu jirnexxielu ikisser b'xi mod tal-inqas dak kollu li mhux qed iħallina li nkunu ferħanin. Ħalli Ġesu Kristu jarana nitbissmu iktar, jarana iktar kuntenti, jarana ninkwetaw inqas, jarana ngħixu hekk skont ix-xewqa tiegħu ferħanin ħielsa mingħajr ma nġibu hekk ħafna drabi id-dinja fit-tarf. U propju b'dan l-iskop li jiena qed nagħmel dawn il-programmi fuq personaġġi bibliċi biex jagħmlulna kuraġġ. Għax qed nindunaw li huma wkoll kienu mimlijin difetti bħalna imma Alla xorta għamel ħwejjeġ kbar magħhom. Ittilkom anki drabi oħra u nerġa' ntenni propju sabiex tħobbu id-difetti id-djufija tagħkom. Għaliex propju id-djufija tagħkom hija dik li tiġbed lil Ġesu Kristu lejkom. Din l-istess ħaġa anki se narawha f'personaġġ bibliku oħra li jiena nixtieq naqsam xi ftit magħkom illum. Iva llum għandna mara oħra fl-Iskrittura, mara interessanti ħafna. Din il-mara jisimha Ġuditta.
Jien nixtieq naqsam ukoll din il-mara xi ftit magħkom għax huwa importanti fil-ħajja tagħna li aħna bħalma tgħidilna l-Iskrittura kif se tgħidilna din il-personaġġ inżommu ċerti memorjali fil-ħajja tagħna. X'irrid ngħid b'dan? Irrid ngħid eżis semmija li Alla ma' kull wieħed u waħda minna għamel ċerti ġrajiet fil-ħajja tagħna li ferħuna. U dawn iċ-ċerti ġrajiet importanti li aħna nżommuhom f'qalbna. Għandna bħal eżempju lill-omna Marija li kienet tos dan kollu f'qalba jgħidilna Salluqa u kienet taħseb bejna u bejn ruha fuq dawn l-affarijiet. Dan huwa s-sigriet ta' Marija. Marija li hija din il-kapulavur ta' Alla, din il-kapulavur ta' mħabba ta' Alla għalina. Is-sigriet ta' Marija, il-kobor tagħha mhuwiex għax hija kienet brava ħafna ta'. Is-sigriet tagħha, il-kobor tagħha kien għaliex Marija ħabbet u afdat ħafna. Għaliex hija fuq kollox emnet ħafna. Hija baqgħet tittama f'Ġesu Kristu anki meta ma femitux. Hija ma femmitx pereżempju il-ġrajiet ta' ħajjita. Imma femet li wara dawn il-ġrajiet ta' ħajjita hemm moħħ, hemm qalb ta' xi ħadd li jifhem. U għalhekk hija baqgħet tħares dejjem il-fuq. Temmen tfisser eżis semmija. Tħares lejn xi ħadd ieħor. Tħares lejn Alla mimli mħabba li kontinwament idur lek biex ifakrek u jgħidlek tħallix qalbek titħawwat. Jiena qiegħed qribek. Iva, mhux tħares lejn innifsek, lejn il-kapaċitajiet tiegħek, imma tħares lejn min qed jagħtik il-weda. U s-sigriet ta' Marija sabiex hija setet temmen kienet propju din, jekk kienet tos ġewwa qalba ċerti ġrajiet li ġraw fil-ħajja tagħha b'tali mod li meta x-xitan kien jiġi u jittanta u kien jgħidilha ħara ħalla x'qiegħed jagħmillek, jekk kienet terġa' tfakkar fil-memorja tagħha ċertu ġrajiet fejn hija kienet rat il-qawwa ta' Alla. Hija kienet rat il-kapaċità enormi ta' Alla meta huwa kien kapaċi jġib tifel mingħajr is-saħħa ta' raġel. Din hija ġrajja li kienet iżomma f'qalba. Hija rat kif Alla lilha kien iddefendija meta kellha taħrab minn Erodi. Dik kienet ġrajja oħra li Marija kienet iżomm f'qalba. U allura meta hija mbagħad għamlet snin u snin fl-eżilju ġewwa l-Eġittu, allura hija Marija kellha moħħha mistrieħ. Għaliex? Għaliex kull meta x-xitan kien jiġi jittanta u jgħidilha li Alla nsija, li Alla abbanduna, hija kienet warrab dawn il-ħsibijiet propju għax kienet terġa' tiftakar iġġib fil-memorja tagħha dawk il-ġrajiet li Alla kien għamel qabel fejn wera il-qawwa kbira tiegħu. Importanti eżis semmija li bħal Marija jien u int inżommu f'qalbna ċerti ġrajiet sbieħ li għamel magħna il-mulej. Jiena pereżempju għandi ċertu ġrajiet bażiċi fil-ħajja tiegħi u jiena rajt is-saħħa ta' Alla u jiena rajt kemm Alla kien kapaċi. Iva, Alla kien kapaċi jaqlani minn dik is-sitwazzjoni kera li kien impossibbli li ma stajtx noħroġ minna bis-saħħa tiegħi. Alla ħariġni minna. Iva, kif jien kelli dik il-problema enormi li kienet qed taffiġni, kienet qiegħda tfarrakni. Alla ma nafx kif ħelisni minna. Rajt kif dan Alla ipproteġini. U dik il-ġrajja tibqa' hemmhekk inżomma ħalli meta jiġi x-xitan u jgħidli x'Alla Alla. Alla nsik, Alla ma jħobbokx, Alla ma jagħtix kasek. Jien nerġa' niftakar x'eġubijiet għamel miegħi dan Alla mimli mħabba. Iva, u intom ukoll eżis semmija. Intom ukoll Alla żgur kien hemm mumenti li għalakom minn xi problema diffiċli. U tajjeb li dawn hekk meta nsibu ruħna it-tentati ma ninsewhomx. Dan huwa l-qofol anki tal-Ewkaristija meta Ġesu qal tiftakru għamlu dan tifkira tiegħi. Il-memorja, aħna li ma litx kien skomodità ninsew lil Alla u nibdew ingergru.
Tajjeb li nżommu dawn il-memorjali. U m'hemmx biss il-memorjali personali tagħna, imma hemm ukoll il-memorjali li Alla jagħtina fl-Iskrittura. Għalhekk l-Iskrittura żissemmija hija daqshekk importanti, għax bħalma Alla kien qawwi ma' dawk il-personaġġi bibliċi, Alla se jkun qawwi miegħi u miegħek. Bħalma Alla kien kapaċi jagħmel affarijiet sbieħ ma' dawn il-personaġġi, min kien sterili, min kien kattiv, min iddubita minn Alla. Dan l-istess Alla se jkun kapaċi jagħmel affarijiet miegħi u miegħek ukoll. U allura meta jiena nibda naqta' qalbi, biżżejjed jiena niftaħ l-Iskrittura u mill-ewwel Alla jerġa' jsir preżenti fil-ħajja tiegħi. Forsi bħalma tafu l-Iskrittura, it-Testament il-Qadim, inkiteb prattikament kważi kollu meta l-poplu kien ġewwa l-eżilju. Għaliex? Għaliex meta l-poplu kien fl-eżilju, meta huwa kien il-bogħod, meta jiġifieri spiċċa dan il-poplu bla art, bla tempju, bla Ġerusalem tiegħu. Allura x'ġara? Ġara li dan il-poplu beda jaqta' qalbu, beda jgħid, imma fejn hu dan Alla? Alla lilna wedna art u l-art mhux qiegħda għandna. Beda jħares madwaru u jara kif dawk il-popli tal-Babilonja u tal-Assirja huma ħafna aqwa minnu, ħafna iktar potenti minnu. Allura qalu, ma nagħmlux mod li dawn l-allat tal-Assirja u tal-Babilonja huma iktar qawwin minna hux. Ma nagħmlux mod li dawn huma b'saħħithom iktar minna. U allura profeti x'kienu jgħidulhom? Kienu jgħidulhom u jtennulhom bisħieħ. Le! Ejjew niftakru, ejjew inġibu preżenti il-memorjal li Alla għamel magħna. Għax dan l-istess Alla li kien kapaċi ma' David, dan l-istess Alla li kien kapaċi ma' Abram, ma' Mosè, ma' Iżak, l-istess Alla id-driħ tiegħu għada ma nixfitx, għada qawwija, għada b'saħħitha biex tgħin lilna ukoll. Ekku, u allura int li qed tismani, għalfejn tiddubita minn Alla? Għalfejn din l-isfiduċja f'Alla? Għaliex inti ma temminx dak l-istess Alla li kien qawwi l-bieraħ se jkun qawwi illum f'din l-istess sitwazzjoni preżenti tiegħek. U għalhekk eżis semmija jien qed nipprova naqsam ukoll dawn il-personaġġi bibliċi. Illum kif qedtilkom se naqsam magħkom din il-mara, Ġuditta. L-istorja ma nafx hekk intom tafuhiex. Hija storja interessanti ħafna. Hija storja ta' mara armla. Ara diġà l-Iskrittura tgħidilna, ekku il-ħaġa mill-ewwel. Bħalma jedrabi oħra, hawnhekk l-Iskrittura qed turina djufija totali. Mara ma għandix raġel, mara fejn dak iż-żmien il-mara ma kienx meqjusa, ma kienx importanti. U allura l-Iskrittura x'tagħmel? Sabiex turina li l-problema ma kienx ħmerija, tesseġera biex ingħidlek il-problema. Il-problema tkabbara. Tuża lingwaġġ isejħulu iperboliku, ekku ifisser kbir enormi. Ħalli inti ma tgħidx f'qalbek u iva dik kellha problema, imma l-problema tiegħi hija akbar. Allura l-Iskrittura x'tagħmel? Turi problema tant enormi li l-problema tiegħek ma tistax tkun ikbar. X'inhuma l-fatti? Il-fatti huma dawn. Araw il-ktieb ta' Ġuditta kapitlu 7. Kien hemm Oliferne li ordna lill-eżerċitu tiegħu kollu sabiex jinaqdu flimkien ħalli jattakkaw Betulja. Betulja hija l-belt fejn kienet tagħmar Ġuditta, fejn kienu jagħmru il-poplu ludi dak iż-żmien. U tant kienu enormi li l-eżerċitu isimgħu daqsxejn l-Iskrittura kif twieġeb. Dakinhar stess telqu l-irġiel qalbina tagħhom. L-eżerċitu tal-gwerriera kien ilaħħaq mal-170,000 fanterija,
nofs Malta ta' ġifiri biex niftemu, u 12,000 kavallerija. 12,000 kavallerija ġifiri daqs 3/4 mill-Mosta. Kavallerija dawn biss, barra dawk li kienu jieħdu ħsieb il-provisti u oħrajn li kienu mixja magħhom. Kienet kotra tassew kbira. Fl-istess kapitlu 7, vers 4 naqraw: kif raw dik il-kotra kollha l-Iżraelin tħawdu sewwa u bdew jgħidu lil xulxin: dawn in-nies se jebilgħu l-art kollha, u l-għala montani, u l-widien, u lanqas l-oljiet ma jifilħu il-pis tagħhom. Tant huma tqal dawn il-fanterija, dawn il-kavallerija li lanqas jifilħu il-pis ta' dawn is-soldati. Ekku, din hija il-problema. Problema kbira. U Oliver Nash jagħmel. Uża tattika sempliċi ħafna, però effikaċi. Araw x'għamel. Għala il-modijiet kollha li kienu jresqu lejn il-belt ta' Betulja sabiex iġalhom jiċċedu għaliex imutu bil-ġuħ. Il-provisti bil-mod jispiċċaw u dak li huwa għar f'belt bħal Palestina aħna faċli għalina nifmuha għaliex aħna qegħdin f'Malta. Ek bej wieħed u ieħor l-ambjent fil-Palestina huwa bħal tagħna bħal Malta. Mela dan rid jaqtalhom ukoll anki qabel l-ikel ġifieri l-ilma. Għax wieħed jissapporti jgħix mingħajr ikel, imma ma jissapportix li jgħix mingħajr ilma. U infatti s-soluzzjoni tiegħu bdiet taħdem. Ekku kienet strateġija intelligenti, infatti jisimgħu. U li Iżrael qed naqra kapitlu 7 ta' min irid isegwi vers 17. U li Iżrael sejħu lil mulejja alla tagħhom għaliex bdew jaqtaw qalbhom billi l-edewwa tagħhom kienu dawruhom minn kullum kien u ħadd ma seta' jaħrab minn ġa nofshom. Vers 20. L-eżerċitu tal-Assiri, il-fanterija, l-kavallerija u l-karrijiet żammewhom magħluqa għal 34 jum sħaħ. In-nies ta' Betulja naqsitilhom il-ħażna kollha tal-ilma. Vers 21. Il-ġwiebi ixxuttaw u ma kienx fadlilhom għal jum wieħed biss, għalkemm l-ilma kien jingħatalhom bil-qies. Vers 22. It-tfal tagħhom qataw qalbhom u n-nisa u żgħażagħ infnew bil-għaġġ u kienu jaqgħu fl-art fit-toroq tal-belt u d-daħliet tal-bibien u ma kien baqalhom ebda saħħa. Ekku din hija s-sitwazzjoni, sitwazzjoni serja. Allura l-poplu x'għamel? Il-poplu imur fuq Użija li kien qed imexxi il-belt ta' Betulja u qalulu: ma jistax ikun li nkomplu hekk. Aħjar għalina li jeħduna f'idejhom, naqgħu l-sira u nibqgħu ħajjin. Aħjar hekk milli naraw it-trabi tagħna mejta qudiemna u n-nisa u l-uliedna jieħdu l-aħħar nifs. Aħjar inċedu milli nintemmu qudiemhom bil-ġuħ u bil-għaġġ. Allura Użija quddiem din il-pressjoni tal-poplu jinżel għall-kompromess. Jgħidilhom orrajt inċedu, imma ħanistennew 5 ijiem. Ekku ħanistennew 5 ijiem jgħidilhom. Jekk naraw li sa 5 ijiem ma nqala xejn, allura inċedu. Imma min jaf, forsi f'5 ijiem jista' jiġri xi ħaġa. Infatti, jiġri xi ħaġa. Għaliex? Imma qabel ma naraw x'inhi din xi ħaġa li ġrat, ejjew nagħmlu pawsa mużikali. U flimkien ma din is-silta ninfexxu nfaħru lill-Alla u ngħidulu: O Alla kbir, kif timlini bil-għaġeb għal dak kollu li ħlaqt madwari u mod speċjali għal qawwa u l-imħabba kbira li kontinwament turi magħna. Le, int qatt u qatt ma tħalli lill-poplu tiegħek fil-jasar. Nisimgħu is-silta. Kemm inti kbir. Illi ħla mulejn stess bidej l-istil el-rajt u r-rat
bil-qawwa nisma' mal-univers jinnimħek omdej u ruħi tfur lejk Alla Salvatur kemm inti kbir, kemm inti kbir u ruħi tfur lejk Alla Salvatur kemm inti kbir, kemm inti kbir imbagħad x'niżgħid li għalbak l-ibnu jien bil-ken stajt naċċetta il-limit u l-fatt li hu min fuq salib salvani u ħamin ħajti toqol tal-nubit u ruħi tfur lejk Alla Salvatur kemm inti kbir, kemm inti kbir u ruħi tfur lejk Alla Salvatur kemm inti kbir, kemm inti kbir. Ekku eżis semmija, ejjew naraw x'ġara wara 5 ijiem. F'kapitlu 8, vers 1, tidher Ġuditta l-Armla. F'dak iż-żmien kien hemm dil-mara qalbiena li semmet b'kull ma ġara. U din Ġuditta tmur fuq Użija u tgħidlu 3 affarijiet importanti ħafna inħoss li għandna bżonnhom ferm fil-ħajja tagħna. L-ewwel sa naqrom mill-Iskrittura imbagħad nipprova nfissirhom hekk fi kliemi. X'inhuma dawn it-3 affarijiet? Isimgħu x'tgħidilhom, però mbagħad nissuġġerilkom li tmorru taqrawhom Ktieb ta' Ġuditta kapitlu 8 u 9. Jien m'għandix iċ-ċans li naqrah kollu. L-ewwel ħaġa li tgħidilhom hija bħalma il-mulej għadda lill-Abram, lill-Iżak, lil Ġakob min-nar biex jara fejn kienet qalbu. Hekk lilna issa qiegħed jagħmlilna l-mulej mhux biex jikkastigana għax hu jsawwat lil min hu qrib lejh biex iwidbu. L-ewwel ħaġa li tgħidilhom Ġuditta hija xi ħaġa fundamentali. It-tiġrib eżis semmija huwa bżonjuż fil-ħajja tal-bniedem. Lil kull wieħed u waħda minna jekk Alla qed isejħilna sabiex inkunu segwaċi tiegħu, irridu kollha kemm aħna ngħaddu min-nar tal-umiljazzjoni. Bħalma jgħid Bin Sirak, meta tixtri d-deb mhux irfinut, ma tixtrihx sabiex tarmih, imma tixtrih sabiex tirfinah. U kull wieħed u waħda minna u deb mhux irfinut. Jekk Alla lilna xtrana bil-prezz ta' demmu stess, ma xtraniex sabiex jarmina, imma xtrana sabiex jirfinana. Kif se jirfinana Alla? Se jirfinana permezz tan-nar tal-umiljazzjoni. Hekk għamel ma' Abram, hekk għamel ma' Iżak, hekk għamel ma' Ġakob tgħidilna Ġuditta. Ekku, dan hu l-ewwel punt importanti li nżommuh f'moħħna. It-tieni punt li Ġuditta tgħidu dan. Min intom biex iġġarbu lil Alla llum u tolew il-fuq minn Alla fost il-bnedmin. Tridu b'daqshekk tistħarġu l-mulej li jista' kollox. Immintom qatt mintom se tkunu tafu xejn fuqu. Intom li ma tistgħux tilħqu il-qiegħ ta' qalb il-bniedem u tifhmu l-ħsibijiet ta' moħħu. Kif tridu tistħarġu lil Alla li jagħmel dan kollu? Ma jkun qatt ħuti li tgħadbu lil Alla tagħna għaliex ukoll jekk huwa ma jridx jgħinna f'dawn il-5 ijiem, huwa għandu s-seta li jaqbes għalina meta irritu. Għalhekk aħna għandna nistennew
Is-salvazzjoni tagħna minn għandu u sa dan it-tant nitolbuh jenna u jekk dan joġbu, żgur li jisma' leħenna. It-tieni ħaġa importanti li tgħid Ġuditta hija li Alla għandu fidejh kollox fidejh. Ma tistax toqgħod tagħmillu kundizzjonijiet lil Alla. L-atteġġjament tiegħi u tiegħek m'għandux ikun li ngħid lil dan Alla x'għandu jagħmel. Ibdilli s-sitwazzjoni tal-ħajja tiegħi, ibdilli lil dik it-tali persuna li qiegħda miegħi fuq ix-xogħol, ibdilli lil żewġi lil marti, le, imma jien għandi nistenna lil mulej. L-atteġġjament veru tiegħi bħala nisranija huwa li nħalli fidejn il-mulej konvinta li l-mulej mhuwiex se jqarraq bija. Sa narawha din il-qudiemek iżjed fil-profond għax hija importanti. It-tielet ħaġa li Ġuditta tiskopri, ħaġa li ġa insistejt fuqha drabi oħra hija li meta tiġi biex titlob Ġuditta isimgħux talba stupenda tgħidlu lil Alla. O Alla tiegħi isma' lili li jien armla. Għaliex tgħidlu il-qawwa tiegħek ta' Alla mhijiex fil-kotra tal-eżerċiti, lanqas is-seta tiegħek qiegħda fil-qawwijin, iżda inti isimgħuha. Iżda inti Alla tal-imsejknin, inti l-għajnuna taż-żgħar, inti l-ħajt tal-kemm għad-dajfin, inti l-protettur tal-mitluqin, inti s-salvatur tan-nies bla tama. It-telet ħaġa li ndunat Ġuditta, li jindunaw in-nies kollha fil-fatt li jersqu lejn Alla hija li Alla għandu soft spot għad-dajfin. U allura l-aħjar ħaġa hi li tibqa' dgħajfa, mhux tipprova tilagħba ta' b'saħħtek, toqgħod b'ħafna pulikarja biex ingħidlek, le, Alla għandu soft spot għal min hu armel. Allura hija tgħidlu isma' lili li jien armla, hekk tgħidlu. Ma tgħidlux li jiena mara sabiħa bħalma kienet Ġuditta, ma tgħidlux li jiena mara intelligenti bħalma kienet biex ngħidlek biex tipprova tiġbed lil Alla lejha, biex tipprova tiġbed is-simpatija tal-Alla, imma sempliċement tgħidlu o Alla isma' lili li jien armela, li jiena dgħajfa, lanqas biss għandi raġel jiena, u tgħidlu għaliex. Inti Alla tal-imsejknin, Alla taż-żgħar, Alla tad-dgħajfin, Alla tal-mitluqin, Alla ta' nies bla tama, kemm hu sabiħ u ta' kuraġġ dan li qed tallimna din il-personaġġ Bibliku, Ġuditta. Ekku però llum se jkolli naqfaw eżess simmija sakemm nerġgħu niltaqgħu biex inkomplu nespandu fuq dan is-suġġett. Inħeġġiġkom biex titolbu l-Alla ħalli takkwistaw din il-fiduċja enormi li kellha Ġuditta, konvinti li l-mulej mhux se jqarraq bina. Ekku nsellem lilek li segwejt dan il-programm, il-paċi miegħek. Widen nitolbok bil-ħnina